Quddiem il-qorti kompla jinstema l-każ ta' ħasil ta' flus kontra l-aħwa De Giorgio. George magħruf bħala iċ-Ċinisu Alfred magħruf bħala il-Fulu, flimkien mal-eks sieħba ta' George anka Adelina Pop. Mill-evidenza li tresqet il-qorti jidher li tliet akkużati kienu jgħixu ħajja lussuża b'karozzi u dajes, meta dan jikkuntrasta sew mal-fatt li huma ma kinux irreġistrati li qed jaħdmu. Fis-seduta ta' wixxida tagħhom numru ta' dealers tal-karozzi dwar il-karozzi lussużi li għandhom l-aħwa, fejn fost l-oħrajn instab li għandhom Mitsubishi Elegance, BMW, Mercedes, Audi Q3 u Corvette. L-investigazzjoni fil-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia wassal għall-inkjesta dwar it-tranzazzjonijiet bankarji tal-aħwa De Giorgio. Wieħed mix-xhieda fil-kompilazzjoni tal-evidenza fil-qorti stqar li ilu żmien twil u ma jiftakarx jekk sarit xi forma ta' depożitu fil-ħlas meta ġiet importata l-karozza Mitsubishi Elegance mill-Ingilterra u lanqas ġie determinat il-prezz tal-karozza. Waqt ismieħ ġie stmat ukoll il-karozza Audi Q3 tiswa qrib 30,000 euro u l-Corvette C7 tiswa mal-94,000 euro. Il-Maġistrat Joseph Mifsud li kienet jippresjedi l-kumpilazzjoni tal-evidenza sema it-talba għal ħelsien mill-arrest ta' anka Adelina Pop minħabba l-fatt li jom ta' 4 titfal u għandha l-kondotta nadifa. F'dan ir-rigward il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Antonovic Muscat qalet li ma kellha l-ebda oġġezzjoni għat-talba tal-ħelsien mill-arrest, fejn issa il-każ se jkompli jinstema nhar il-ġimgħa fejn hu mistenni li jingħata digriet mill-Maġistrat. Għall-akkużata anka Adelina Pop der l-avukat difensur David Gatt, filwaqt li għall-aħwa De Giorgio der l-avukat difensur William Kuxkiri.